responsabilità kbira u l-ikbar waħda hija biex jiġbru il-finanzi biex kollhom biex jagħmlu l-festa. Salvo, kont se tgħid xi ħaġa. ħankollha antipatku ta' Mhux xorta kont tista' tagħmel. Għax hawn kulħadd ser bravu kaħna tajbin. Jiena ħanajt. Il-festi ta' Malta, bir-rispett kollu lejkom, lejn kulħadd ġifieri, huwa retrogradi. X'jiġifieri? Ġifier daw ħallew il-pajjiż. Bħalma kien fit-tletinijiet biżmien kavallieri, taw ma ta' ebda kontribut il-kultura, ebda xejn ma ħareġ l kazini tal-banda, l-għamil xejn ma ħareġ. Permettuli. Kull naqra kultura li ħarġet minn barra daw il-festi. Ġifieri, jekk għandna pittura ħarġet minn barra l-festi, mhux minn festi, jekk għandna mużika, għajna bil-banet l-istess palma kienu mit-senilu, ma bidel xejn. Aqas reliġjożament ma mxejna l-qoddim, għax jiena naħlef ta' rasi jien, hekk saqsi xi ħadd nisba' Sambert x'taffu u minn tafellu Sambert. Sambert per eżempju, ngħidlek nagħmellek imħat, rajt, qed kwarti nies ma jafux għal xi qed jifirħu għal San Gejta. Jien kont se ngħidlek Sambert ħal tarxin għax naf li hemm kappella ta' Sambert. Jista' jkun li kienet velliġġatura tiegħu hemmhekk. Il-festi, isma' jiena rajt iewa tajba jiena nagħmlu xalata. Xalata tajba, dejjem hija tajba, imma ma noqgħodux niblu rasna li ġara li da bizmin saret xi ħaġa parti mill-kultura Maltija li tiġbed it-turisti ġib il-flus. Sewwa, hawnhekk tajba nżommuha xi aħna. Issa taqbel ma taqbilx magħha, hija dik il-kultura tagħna, imma hija subkultura. Il-kultura, il-festa, daw l-affett qatt ma daħlu ma' xulxin. Anzi, jiena ngħidlek li sammew lin-nies ignoranti ma jitalmu xaffariet li huma naqra ħjar, bir-rispett kollu lejn kulħadd. Mario, rispondi. Ġon, nista' nitkellem Ħanieħdu aspett. Il-każini tal-banet huma skejjel tal-mużika b'xejn. Nies li ħarġu mill-każini tal-banet illum il-ġurnata jidderieġu l-Orkestra Nazzjonali ta' pajjiżna. Għandek nies li ħadmu l-armar tal-festi, għamlu opri ta' pittura li marru anke barra il-pajjiż. Kif jista' jkun tiġi tajt li il-festa ma kontribwit xejn fil-kultura? Anzi, tutt'altro, li kieku ma kenniex il-festi hawnhekk, ħafna nies ma kienx ikollhom tieqa u vetrina fejn jistgħu jiżviluppaw biex imxew il-qudiem u marru oltre mill-festa tal-lokal, marru fuq bażi nazzjonali u marru anke fuq bażi internazzjonali. Għax l-affarijiet Il-maġġoranza tan-nies baqgħu marbutin ma' affarijiet li kienu ma minn xej ġdid. Tidħol iktar fil-festa u tinsab xi ġifieri. Ara, l-ewwel ħaġa mur ġol gażini l-għandna tal-banet u tara l-arti li hemm li tara biċċa kbira minnhom kollha saret minn nies volontarji. Nieħdu fejn għandhom narmar il-kumitat tal-festa. Dawn naraw mużaża, illum kull festa li hawn qabel sa 20 sena ilu, 25 sena ilu, kienu pajjiżi marufin għall-armar tagħhom, illum ma tmux festa li ma tarax armar mill-isba. U dak permetti sa inti qed sa ngħidu għandna. Tifhem? Vodi li dawna qed ikunu bennina ta' żgħażagħ. Tal-barokk. Tal-barokk. Bennina tal-barokk, taf li għadna bil-barokk aħna, bil-knisja, bl-armar, barokk, il-barokk taf kemm l-ispiċċa fl-Ewropa 300 sena. Aħna u għadna bil-barokk, aħna dik hija il-barokk. Skużi? Ekk ġobkom, issa. Il-festi qed ngħidu. Skużi. Il-festi qed nitkellmu. Ma, opa ġenżon. It-tern tal-udjenza biex jitkellmu se jasal. U anki mill-lat mużikali, meta tifhem li għandek l-una għaw ma taqgħodx għandna 87 gażin tal-banda. 87 sewa. Dawna kollha jagħtu lezzjonijiet li tfar tal-mużika. B'xejn. Ithom strument b'xejn. Aħna meta il-mużika u rajt li fl-ħasin għandna l-iskola tal-mużika wkoll, imma il-bennina tal-mużika kienu il-gażini tal-bet illi kif qal sehebna Mario, minn daw nafu ħafna nies aħna illum għamlu saru professuri fil-mużika ma jafu l-bidu tagħhom lil-gażini tal-balet. Lil-gażini ma jagħmlu xejn. San komplu għala. Jena maċċieħ, ta' ma rridx niftijem ħażin. Jena mhux hekk irid titkellem mhux fuq il-każin, mhux qed titkellem fuq il-biċċiet,
Jena titkellem, il-festa globalment, għada festa barokka, palma kienet fi żmien jinnaf l-ladam, biex l-ladam su, żmien ħompex. Għadna, Madonna, ma ċalanix minn hemm. U di l-problema, u t-torta minnu, hemm bżonn li nsejbu nafu ta' minnu. Tajjeb, mela, ħanifqu hawnhekk għal-reklami. Però qabel imorru għal-reklami, aktar tard se niddiskutu se nitkellmu ma' Charles Colero, li huwa wkoll persuna intiża fil-qasam tal-folklor u anke tal-festi. Għandna lill-fader David Muscat magħna, għandna s-sur De Gabriele magħna, għandna s-sur Girxi magħna wkoll. Għandna li tliet ġurnalisti tagħna li qegħdin jirċievu minn għandkom il-messaġġi. Merħba lil Charmaine Randolph u lil Krista. Mela fakkarkom l-email huwa kummenti@affaritana.tv u tistgħu tikkuntattjawna wkoll anke fuq il-Facebook, Facebook huwa Affaritana u sintendi tistgħu tikkuntattjawna fuq l-SMS 5061 5010. Grazzi lil Ċanċu Supreme Dive, Vortex Casavini, Vascas Optica u Tiptoes, u ringrazzaw ukoll anke lil Alan Piscopo F Signs, Nexus Lighting, Samsung Sound Machine, Photo Classic, Downing Footwear, Esprit Ultimate, Fonzu Wines and Spirit. Kif niġu lura, inkomplu niddiskutu l-festi, u ħanibdew niddiskutu allura jekk daw kollha qegħdin jgħidu kemm hemm affarijiet tajbin. U veru hemm affarijiet tajbin, u hemm ħafna affarijiet li jsiru flimkien. U oħrajn huma ta' responsabilità kbira. Hemm minħal inizjattiva bħal tan-nar li jaraw li n-nies tagħhom ikunu liċenzjati. Il-banet għandhom presidenti naqdu sabiex ikollhom aħjar il-moviment tagħhom. L-armar għandhom president sabiex daw in-nies ikunu aktar organizzati. Hemm ħafna affarijiet tajbin. Allura, x'qed ikun diskuss bejn daw kollha u l-Kurja? X'inhi d-differenza li hemm li qed jgħidu ħareġ dokument diġà u qed jiddiskutu bħalissa għax hemm diskussjoni tant serja illi l-Kurja ddeċidiet li ma tiġix biex ma tikkummentax biex joħroġ dokument ieħor. Jiena din ħaġa qed tikkonfondini. Se mmorru għal reklami, il-ġimgħa d-dieħla ħankunu qegħdin niddiskutu suġġett ieħor differenti. Se nkunu qegħdin niddiskutu x-xogħol tal-Kummissarju Malti fl-Ewropa. Se jkollna magħna lill-Kummissarju Ewropew John Dalli biex miegħu niddiskutu jingħu dwar il-performance tiegħu, ix-xogħol tiegħu fil-Kummissjoni Ewropea u dwar dak illi fil-karriera politika tiegħu għadda minnu. Min jixtieq ikun magħna fis-sala fit-teatru nhar il-ġimgħa li ġej irid jibbukkja postu millum fuq 21-821-477. Nerġa' nirrepeti n-numru 21-821-477. Nhar il-ġimgħa Affaritana u John Dalli. Inkunu magħkom dal-waqt. Dan il-programm jixtieq jirringrazzja lil Orienta, The Notebook Center, Styling Station, Darmani Footwear, Vascas, Optica, Gilda għal-ħwejjeġ ta' Olwen u Krista, Francesca Rizzo, Bandi's Nail Studio, Esprit, Ultimate, Bonds, Hans Menswear, Nexus Lighting, Sound Machine, One Radio, Keramid Bathroom Center, Ċanċu Supreme, Becky's Nails and More, Kulħat, Marshall's Show Fair Drive, Photo Classic, AF Sign Studio, Peach and Sorrel, Carpisa, Club Cut, Tiptoes, L'Orizzont, The Club Al-Ħwejjeġ ta' Charmaine, Ministry of Music. Is-soppa tal-knor. L-għażla favorita tal-familja Maltija. Kont taf li I Can't Believe It's Not Butter hija alternattiva ħjar għal saħtek minn kwalinkwe butir ieħor. Fiha l-istess toma bnina ta' butir, imma b'60% inqas xaħam. I Can't Believe It's Not Butter hija magħmula minn buttermilk
ideali biex iddelika mal-ħobs kif ukoll għal-mat-tisjir. U issa